Merħba għal vlog ieħor. Illum qegħdin hawnhekk minn ġewwa l-Kalkara għal darb'oħra fejn ħankunu wkoll qed inżuru wkoll dawn il-fdalijiet ta' din il-Villa Bigi li tmur lura għall-seklu 18. Għandha storja twila wkoll, s'aktar il qudiem ukoll ngħaddilkom xi informazzjoni. Ma l-ewwel daqqatajna hawnhekk tara din l-istruttura biss, però aktar ma tmur il-ġewwa ħansibu wkoll iktar affarijiet u kmamar interessanti. Ibqgħu magħna, vlog interessanti ieħor. Ħanimxu. Mela, ma l-ewwel daqqatajna hawnhekk qed naraw ukoll dak li kien xi darba taraġġ. Araw ftit kif inhu kollox imwaqqa' dawn il-blajiet kbar. Mhuwiex daqshekk sejf li titla' fuq dan il-binja hawnhekk fuq is-saqaf għax in-natura ovvjament taqbad tagħmel tagħha u hawnhekk kollox imwaqqa' u abbandonat. Mela, hawnhekk ukoll sibna dawn il-fdalijiet tal-bankijiet, da jidher l-iktar wieħed li għadu fi stat mhux daqshekk mittiefes. Araw ukoll ftit il-veduti tal-bajja ta' Rinella madwarna. U hawnhekk ukoll araw biċċiet ta' fdalijiet ta' bank ieħor li dan ovvjament ġie meqrut tal kollox. Ma nafx sinċerament u mhux daqshekk riċenti għax jidher li huma tal-Konkos. U hawnhekk ukoll hija l-view ġenerali. Jista' jkun li din l-erja hawnhekk kienet mibnija wkoll ma' żmien, jiġifieri jista' jkun li din il-biċċa ntilfet għax hawnhekk ara l-bini jidher li anke kien ikompli lil hawn, jiġifieri jista' jkun li din l-erja kienet ukoll mibnija. U hemmhekk hemm fuq ara qed taraw ukoll hemm il-Villa Bigi. Dik hija Villa Bigi fejn li nafu aħna biex niftehmu għax din hija Villa Bigi with a C. Hawnhekk jidher ukoll li hawn xi fdalijiet ta' niċċa din il-parti. Jidher ukoll in-natura anke hawnhekk qed tagħmel tagħha ħaxix ħażin qasab. Law post ikun abbandonat u mbagħad jabbandonak huwa kif jgħidu. Min jaf il-ġmiel ta' veduti li kellhom hawnhekk din il-villa. Mela ħankomplu nimxu ftit in-naħa l-oħra tal-villa, ibqgħu magħna. Mela hawnhekk ġejna f'parti oħra ta' din il-villa fejn ukoll qed taraw dawn il-fdalijiet minn din l-arkata kbira. Dejjem infakkarkom li postijiet bħal dawn tkunu safe, tilbsu kemm jista' jkun il-biss protettiv biex ovvjament tipprevenu wkoll minn xi inċidenti li jistgħu jseħħu bħal forsi jaqa' xi ġebel jew hekk, dejjem tkunu safe. Araw l-indani tat-taraġġ kważi kollox ħajsfranda hawnhekk. U l-bini wkoll qed jitmermer. Naraw ukoll xi fdalijiet tad-dawl ara li jista' jkun ukoll li daw intużaw fi żmien l-Ingliżi. Ħanaqbdu hawnhekk deħlin issa fil-villa, fil-kmamar tal-villa. Kif wieħed jidħol ġo din id-daħla hawnhekk ta' din il-villa, wieħed jista' jinnota kif qedtilkom ukoll ara li kien fi żmien jew fi żmien l-Ingliżi jista' jkun li għaddew ukoll is-sistema tad-dawl. Araw ukoll dawn il-features tas-saqaf partikolari u dawn l-arkati kbar. Tajjeb wieħed jinnota li dak iż-żmien dan naraw anke fid-djar Maltin jisu qabel żmien il-gwerra hekk, is-soqfa u l-ħitan kienu jkunu ħafna fl-għoli. Dan biex iżomm ovvjament kemm sħana u l-kesħa l-bogħod kemm jista' jkun. Ħitan wisajn, nixalu ftit id-dawl. Naraw naqra din il-biċċa.
L-istess hawnhekk ara. Ara jidher li hawn ukoll xi fdalijiet. U hawnhekk jidher ukoll li forsi jew kienet ċikxina żgħira. Ħankun qegħdin indur iktar kmamar hawnhekk, interessantissima di l-villa hija vera ara s-saqfa, kull saqaf partikolari u dawn il-fetħiet hawnhekk. Hija ħasra li postijiet bħal dawn ma jiġux restawrati u iġibuhom ukoll fl-istat oriġinali jew għall-inqas kif kienu dak iż-żmien. Jista' jkun li dawn kienu jintużaw anke bħala mħażen. Tajjeb ngħidu li hawnhekk ukoll kif qedtilkom qegħdin qrib il-port il-kbir. U jista' jkun li dak iż-żmien kienu jużawhom ukoll anke bħala mħażen biex iżommu anke xi provvisti tal-ikel jew min jaf. Kien jidħlu biex wieni. Mela hawnhekk jidher li kien hawn kamra oħra u s-saqaf sfronda l-kollox tista' tgħid. Dejjem il-features huma l-arkati u mbagħad bix-xorok li jaqsmu minn biċċa l-oħra. Dak iż-żmien tista' tgħid kważi kollha kienu jinbnew. Naraw ftit l-ammontom detalji hawn f'dan il-post. Ovvjament qrib il-baħar u s-sistemi tad-dawl ara. Kollox pajpijiet tal-ħadid, kollox imsaddat. Hawnhekk ara jidher li kien hawn garigor. Jibqa' tiela l fuq, imma ovvjament aħna ma nistgħux nibqgħu tilgħin għax l-ewwel nett jidher li hemm biċċa sfrondata. U mhux daqshekk sejfe li titla' fis-solari ta' fuq. Mela, ħankomplu diħlin hawnhekk din il-parti. Wow, araw naqra hawnhekk. Din il-biċċa. Interessanti naraw ukoll dawn l-ammont ta' eruq li niżlin hawnhekk minn mas-saqaf ara. Tista' tgħid qegħdin jiksu naqra l-ħajt. U jibqgħu wkoll iduru. Tista' tgħid ma' din l-arkata kollha. Għaraw xkull zok nieżel hawnhekk. Il-ħxuna tiegħu wara. Is-siġar dejjem ifittxu fejn minn dik in-naqra tal-ilma lura ovvjament jaraw fejn ħajinfdu u jagħmlu wkoll ix-xogħol tagħhom billi jaqsmu l-blat u jfittxu kif qedtilkom fejn hemm ftit umdità jew ilma biex ovvjament ikunu jistgħu jieħdu l-ħajja li għandhom bżonn għax hekk mingħajr ilma tista' tgħid ħadd ma jgħix. Mill-features li qed naraw hawnhekk jidher li kien jintuża xi bil. Naraw ftit il-kobor li għandna hawnhekk. Biċċiet tal-injam. Nassumi li kienu l-aperturi li kienu żejnu din il-villa. Naraw ftit ukoll dan il-feature li għandna hawnhekk ara. Fejn kien jgħaddi l-ilma aktarx. U din hija l-vaska naturali li jidher li kienet tieħu xi ilma wkoll minn hawnhekk. Biex għalu ftit il-dawl. Impressjonanti, il-kobor li għaw hawnhekk. Araw l-ammont ta' aperturi marmin hawnhekk. Tajjeb ngħidu wkoll li dak iż-żmien ħafna ssiba di f'ħafna djar anke djar ġifieri reċenti Malta li l-fdalijiet li kien ikollhom jew xi affarijiet li ma ridux kienu jintrama minn ġol bokok tal-bjar u jiddepożita ruħu hawnhekk fin-nofs qalb l-ilma li jkun hawn ovvjament dak iż-żmien li kien jinħażen. Araw ukoll hawnhekk għadaw xi ftit tal-ilma wkoll ara.
Il-natura taqbad tagħmel tagħha. L-ammont tal-mamorri hawnhekk u tskuk. Naraw ukoll il-features tal-arkati magħluqin. Mela ħanidħlu din il-parti l-oħra hawnhekk jidher li hawn ukoll bib ieħor. L-aħwa. Struttura oħra tista' tgħid simili ħafna. Jekk hawn xi ħadd li forsi jista' wkoll itina naqra ħiel dwar din il-villa u l-użu tagħha. Nitlobkom tħallu xi kummenti hawnhekk ara hawnhekk bukk oħra bil-ġebel u terapin li nassumi kien intrema min-naħa ta' fuq. Araw ukoll l-ammont ta' skuk li nieżel hawnhekk il-frijaj tas-siġar u l-eruq niżlin. Ara xi ġmilta n-natura tfittex dejjem dak il-naqra sors ta' ilma. Hawnhekk tajjeb ngħidu li hawn naqra ammont mhux ħażin ta' umdità. Allura ovvjament araw ukoll dawn l-iskrizzjonijiet interessanti, dawn ix-xwieni ara hawn xi numri wkoll. Min jaf x'kienu dawn Żewġ tixwieni ara l-annu 1739 1739 u għaw interessanti wkoll dawn il-ħola ara li jista' jkun ukoll li forsi kien jintuża xi ħabsa u fi żmien. Forsi kienu jinqabdu xi baħrin jew hekk ostaġġiel sira u jorbtuhom hawnhekk min jaf, forsi kienu jħażżuma dawn it-taħżiż mal-ħajt. Interessanti kieku naraw ukoll x'jistgħu jkunu Araw ukoll ix-xogħol li hawn ġol-blat. Imħaffer bl-idej. Interessanti immensa. U hawnhekk hawn xi bokka naħseb ara mirduma. Mela nkunu qegħdin ħirġin lura issa bil-mod biex nagħlqu wkoll dan il-vlog. Dawk il-filmati mill-isbaħ hawnhekk ara kollox imnaqqax fil-blat, u mbagħad hemm ukoll il-ġebla Maltija. Araw ukoll l-arkati kif qedtilkom. Ġejna fit-tmiem avventura oħra hawnhekk minn ġewwa Villa Biki ġewwa l-Kalkara, nispera li kienet interessanti. Nħeġġitkom biex tagħmlu subscribe, like u anke tħallu l-kummenti hawnhekk fuq iċ-channel tiegħi Angelo Caruana. Illum ma kellix il-Pier u l-Vince miegħi għax dawn ġew jagħmlu wkoll ftit ġranet qabli. Għalli jmiss. Bye bye.